tiegħu normalu wkoll. Tal-malu? Tgħid minn ġie. Minn ġie tgħid l-ewwel. Naħseb Valentina ġiet tħobb tasal kmin. Veru? Ċek kien naqra. Sinjuri għalikom Valentina Rossi! Kif inti Valentina? Sowa għamilt? Allura. Inti Valentina. Għax inti dejjem tħobb tasal kmin. Puntwali. Veru, di li dejjem tkun puntwali. Vera puntwali, I mean, ġieli nizgara ftit, imma parti u kamu għan telefon. Mux hekk, isma Valentina, kamu daruħek għan iġibil edaħdejk jena ħalli nibdow il-konverzazzjoni tagħna. Għana millek ta' tzilma, sma soltu għahna drink helu namlu, pero għadu ma daqewx id-disa, allura għan namlu lek ta' tzilma. Biex ma jmux tuqot tgħid bina. Allura, Valentina. Hello. Ma nafx hekk ikkalkulajt jew le, pero fadal siġġimat kważi għal-miliet. Għodni għaz bdejt nix regali. Konsens għasik jena, bdejt taħseb għal regali. Jena dak it-tibta persuna li erba tim qabel jaqbad nipenik u immur nibda nix naqbad laffajt mill-iskafef li kullu u jgħu dik tajba dak, dik tajba dik. U Valentina, b'mod normali tbati bil-kurzi tajek biex tara xie kunu xtrawlek bħala regal? Ħafna, ħafna, fil-fatt idejquni xie għedidu li taf xie xtrajt lek u dis-sena taf xie xtrajt u nibqa bil-kurzi ta. Imma jien niftaħom literalment dik il-ġurnata tal-Krismis, xie u fil-ħodu. U nibda nitfa' regali u dim is-sodda ġifieri nistenna. U mit-temp kif qiegħed jagħmel kważi kważi nistgħu ngħidu li tiġà beda iksa iktar mis-sena li għaddiet, ġifieri jista' jkun laħ ikollna Christmas bil-kesħa tippreferi. Inti bħala persuna eżatt, x'tippreferi? Is-sajf xi barbecue fis-sajf jew hekk fix-xitwa taħt xi kutra? Semmejt il-barbecue għax kieku qatt li x'tippreferi s-sajf u x-xitwa kont ngħidlek ix-xitwa. Ma fis-sajf il-barbecue sabiħa x-sina għat iktar mal-ħbib, fis-xitwa toġob nil-moda mbaħt imma. L-ħwejjeġ. Imma ma tħuġ għostek tinti fatara xie series, eżempju, ma nħob taru mis-series. Jina series miġnejdilkom ma nafx kif. Ma jafżawx mħabba li jissa jamlu sara psikologika minħabba l-addictions. Vere. Fil-fatin nistennijom jħorġu kolla, un-bat narħom kolla f'daqqa. Eżatt, għax niddeja bil-kurzitan, għax nistenna. Min ikollu habit forming personality, jista jgħadit addict, kif għat tgħidilna. Valentina. Ġveri, Valentina, inti minn dak it-tip li tara wieħed wara l-ieħor, wara l-ieħor, wara l-ieħor. Jelle, nagħmel jum ejja qaskun taf li qed neżisti. Na noqgħod id-darek u nistennihom wieħed wara l-ieħor joħroġ. Proset hej. Poġġi bil-qiegħed isma' minni. Eżatt, x'in impoġġi? Inversi f'naqra intercom. U hija l-ewwel darba li nqum niftaħ jiena l-bib hija ma nagħlita tista' naqra int il-bib. Isma' min taħseb li ġies allura? Ma nafx ħan iċċekka. Kien hemm iskieden. Sinjuri għalikom Eril Sammu! Nsellmu lek Eril, kif int? All right, jew? Sara ta' tajba, kulla sew. Akkomoda ruħek, akkomoda ruħek. Eril, qabel tħalt, konna tafu xurxin, umma mx għalfejn introduċejkom. Eril, qabel tħalt inti, eżatt, konna qegħdin nitkellmu dwar is-series. Hemm xi series partikolari? American Crime Story. Araħ. U minn dak it-tip li taqbad tarhom u tibqa' tarhom? Perikolus. Perikolus. Jiena ħnejdilkom jien dik hija waħda mir-raġunijiet għalfejn ma qbadx nara series, issa xi mbagħad nispiċċa noqgħod vera tard u għandi bżonn seba' sigħat minn tal-inqas f'lejla jiena rijed biex inqom tajjeb. Torqod tard mod normali. Dejjem, dejjem. Tard. U kemm torqod sigħat bejn wieħed u ieħor? Ħamsa. Ħames sigħat? Ħamsa, xaġi. Dbati fil-ħodu vali biex tqum. Jifhem jien nqum ħafna kmieni xi ma tantx inbati, però norqod tard, imma għandi dak il-ritwal li nagħmel qabel ma norqod dejjem nagħmel l-istess ħaġa. Eżempju naf nara series, unbat norqod, tara dejjem isek unbat s-sjasa l-ħin, eżempju kif iduqqu s-sjasa fil-ħodu, is-snin u nos u ngħid ma rajtux kollu. U kollha titkellmu fuq is-series, għandek xi series favorit tiegħek? Normalment Game of Thrones u Vikings huma untouchable, imma da American Crime Story tajjeb ħafna. American Horror Story. American Crime Story. Jiena vera kont addicted fuq Lost. Ma kontx raħna eżaġerat imma. Le, jiena vera kont ikun nixtieq qiegħda magħhom fuq l-Island. Ta' Lost. Aha. Kemm hu eżaġerat. Ma tarax. Ma kontx raħna. Ma rajtux, Lost ma rajtux. Rajtu Valentin. Ma rajtux. Qatt ma rajtux. Ma tnemmax ġi survival jew xi ħaġek. Ta' parsi kraxxi ajruplan u mbagħad jispiċċaw kollha jgħixu fuq island fuq gżira waħda. Ma biċċiet minnhom jibdew mbagħad jiġu l-istorja tibda. Dragging. Dragging. Hekk kienu
għal grufu u għanajt. Jena kontrajtu, kontrajtu. Isma, man, akkomodar u għek, toħx tibżaw. Mari. Għalfej matriċ. Għaxkol darba l-impoġġi doq il-bib. U għeja, tista tpoġġi bil-qeda, għandek xalfej tinkwi. Ta' zgur musta doq il-qampin, issa pan għaraw għek, għara poġġi bil-qeda sow. Għedġi sinna l-pleċeta. Mela, kollox nistaja, kon se nibda nispiega għalkom li minna għun uftiti juħar issa. Ċetlek għawin, ċetlek, eżat kif poġġi bil-qeda jgħi. Min taħseb l-ġi, man? Ma nafx. Titqumna, kważi kważi ma interessanix. Istidna til-mistenni. Senjuri għalikom, Claudia Faniello. Hello, Claudia. Inti donnu għadbokaw, saħġni fejn. Thank you, thank you. Tara, poġi naqra bil-qeda, Claudia. Fejn u l-bazzuni tajtek? Naħseb Tilfu Owen. Fija għatwa. Tilfu Owen, Tilfu Owen. Indunajt jimmaraj kuxaw. Insellim la, Claudia, għanna ġimbuż għakax laqas bistek. Kif int? All right. Tajba. Iva, maħħaġa. Wara l-esperienza li kena, xtajb li nejdu l-Claudia u l-Valentina kellomna esperienza li jena kont kważi isni l-kuxjenza taħħom fudnejom inkellimom. Mek, kif kampajtu dal-jumej li ma bdejx inkellimkom fudnejkom? Immissjajtek. Immissjajtni? U inti? Iba tanċ immissjajtek, għax ma bdejx nistijan l-inqas. Iktar tard ħatifmu għax ix qegħdin nalludu. Isma, man, inti ħatiqpa x'qed tagħmel eżatt? X'imp poġġiet Claudia ma daqqitx il-qampien hemm. Imma isma'ni, qed iddoq il-qampina b'kombinazzjoni mhux għax meta tpoġġi. Apposta tjagħmluli, apposta tjagħmluli. Min apposta tjagħmluli? Apposta tjagħmluli. Inti poġġi bil-qeda, żgur ma sejħ. M'għaliex inpoġġi bil-qeda. Ħadeqfa bil-wieqfa programm sejħa. Jekk terġa' ddoq il-qampina, inti ħtaħel miegħi. Issa ddoqlok il-qampina. Apposta tjagħmluli. Isma'ni, mhux erba' mistednin kellna. Erba', ma jinteressanix miġġi minn ġies. L-aħħar mistieden tal-aħħar iżda mhux tinqas sinjuri Ben. Ben Kamil. Hello. Thanks for coming. Nagħmilek drink ovoj ma ħaqgħekx għal-ħarna. Ben, kif int alright? Thank you inti. Akkomoda ruħek, akkomoda ruħek. Qabel ma tħaltu Claudia u Ben, konna qegħdin nitkellmu dwar il-series li mhu eżaġerat, li mhux eżaġerat. Ku kelkom tażlu Claudia u Ben l-iktar film eżaġerat li attrajtu. Film. Film. Tal-aħħar tad-dinja. Nimmu. Eżaġerat, diġà eżaġerat. Tal-aħħar tad-dinja diġà eżaġerat. The day after tomorrow? Le, le, le. Oh, ħafna film. Daw, mhilux taħareġ. Aħseb fuq. Fizzet fortin u t-sentek li ta'. Aħseb fuq, u Ben, ninti, jem xie filmek li tara ħafna. Aħseb, ftax, ftax, ħafna għadaw tibta film zjena. Jux u għet mdaw il-James Bond, jow, ek, u ximiex il-impossible. Ximiex il-impossible, u għen mdaw. Mellu stafx rajt film ma nafx jek tiftak roċ ta' meta konna tfal, The Goonies. The Goonies, ma. The Goonies, u bat tibda tara l-story line l-lum il-ġurnata, bat tibda tara fer eżagġerata, eh? Jina, the never ending story. No, tal-kjelt. Tiftakar għal-kanzunetta? Ovvja. The never-ending story. Valentina, naħseb, inti l-ġenerazzjoni tiegħek dak ma kienx jaħseb popolari, never-ending story. Għal-idea seħt tajdu. Għadha kont tajdu inti, x'kien hekk popolari? Ara, jiena meta kont isni dawk it-teenagers, niftakar kien ħafna kriżi Disney Channel. So, kull ħaġa li kienet toħra. Hannah Montana, le. Hannah Montana, high school. Tas minn Hannah Montana. You get the limo out front. So, għasam komendi għanna. It was like a big deal, ġifiri. Isa, ġifiri t-insawnejdu l-baby tana l-għu. Ija, ġifiri. Ma minnu l-anzjana l-għu raw. Naħseb jien. Inti għer. Inti? Alla, s-sessek jider. Ija nejdu li jinti l-iktar uħed matura. U kem għandek zmin? 38. U l-iktar uħed matur, le? U l-iktar uħed matur. Matur, ma nafx, anzjan ejwa. Aħna ħajkonna fuq għal-pawsa żgħira ta' riklami, ovvjament ħanerġgħu niġu lura uneksa biex inkomplu għaddejn b'dan inqra festin tal-miliċċja xejn ikunu qabżu d-disa meta ħanniġu lura, ġifieri nkunu nistgħu ovvjament nieħdu naqra drink ħelu. Man, le għax ikunu qabżu d-disa. Tajb li nfakru lilkom li qegħdin seguna mid-dar jekk tafu lil xi ħadd li ma tantx iżomm il-karozza tiegħu nadifa, anzi iżomm il-karozza tiegħu maħmuġa ħafna. Għamlu kuntatt magħna permezz tal-email fuq showoftv@one.com.nt. Ibatulna d-dettalji tagħkom, ħalli nagħmlu kuntatt magħkom u nissorprendu lill-ħbib tagħkom jew kellha lill-familjari tagħkom minn huma li ma jżommux il-karozza nadifa innatfu ilhom tindifa waħda. U sew kif ikun intuhom skorta ta' prodotti Armor All sabiex ovvjament nibtu fihom il-ħeġġa sabiex jibdew jieħdu ħsieb din l-imbirka karozza li tant jużaw. Insomma, għamlu kuntatt magħna permezz tal-email jew kellha permezz ta' Facebook. Ħanifu għal ftit minuti nkunu għaw minn hawn ftit ieħor iqgħu hemmhekk ta' qalbulux.
Reddy, Melkipedia, anti bnidem vera intelligjuż. X'inhu l-IQ tiegħek? Efem, meta kellu xi 8 snin ġejt recognized bħala child prodigy. Child prodigy. Mela, mela, tnajdlek imma. It was a very difficult childhood, eh? Għax pereżempju, fil-primary, fil-grade 2, għabżuni l-ewwel għal grade 6. Mbagħad fis-secondary għamilt nagħlejha form 5 biss. Allura, mbagħad ta' 8 snin dħalt l-università mal-ewwel. Child prodigy ta' vera kont, jiġifieri. Of course. U x'kienet hekk parti diffiċli biex hekk waqt li qed tikber? Definitely dating, man. Yeah, I'm still a virgin because. So you're the 30-year-old virgin? Iswani, Melks, jiena ġejta wara biex ngħidlek illum tista' toħodof għandna l-mistednin. Jiġifieri. Anka t-narak naqra emotion illu anka biex ma tħammiġ, sa toħodha off. Nisa toħodha off? Nisa toħodha off? Mux eżatta, ħjar teqpawnek, għax ħajkolli bżonnok iktar tard. Xa s-sanot naqmelaw? Practice dik li konna tkellimna fuq għad-darba l-oħra tal-concentration, għax zgur ħani ġu bżonna ġifiri l-qoddim. Ok. Ta, ok. Ok. Sani njawal. Isma, fuq dik nitkellimna l-ewwel. Ġifiri. Bseta. Sorry. Bseta. Sorry, sorry, sorry. Għalikom, cheers, cheers, saħħa. Saħħa, kif jgħidu bil-Malti. Saħħa. Jameson Ginger Ale, sabiex ovvjament nibdow il-party. Tajb li ngħidulkom kif dejna jgħidu ktar kmieni li lil Valentina u lil Claudia tajnihom naqra missjoni. Fil-fatt li għamilna ħbejna numru ta' kameras. Tajnihom headphone u microphone, ovvjament aħna konna qedimmu wara l-kwinti allura klijenti li kien hemm iduru f'dan il-ħanut partikolari fejn konna ma setgħux ikunu jafu li hemm aħna u li għamilna bdejna ntuhom naqra missjonijiet u naqra affarijiet xi jagħmlu naqra mhux tas-soltu. Min ħajddeskrivi l-esperjenza l-ewwel, Valentina jew Claudia? Ħalli f'idea. Kif tiddeskrivi jenna hekk l-esperjenza, Claudia? Għall-bidu kienet. Since it's enough, bżajt immens, ovvja. Owen, zgull l-affarijiet li jeżistu fid-dinja ħejġu biex ngħidhom. Imma mbagħad wara l-ewwel waħda, bdejt noħu pjaċir. Ewwejja! Issa ħana raw il-filmat u kif niġu lura. Ħana jgħidulkom ftit affarijiet milli rajna ovvjament fil-filmat u nispjegalkom naqra affarijiet. Għax jien bdejt nagħmel biex ngħidulkom x'tgħidu, bdejt nagħmel eżatti bħalkom kif titkellmu intom. Unżomm idejja bħalkom issa tarawni fil-kamra ma nafx għalfejn bdejt nagħmel hekk. Naħseb tant bdejt nidħol fiha, bdejt nitkellem bħalkom. Ħana raw naqra il-candid li għamlet Claudia Faniello ftit tal-ġranet ilu meta konna qegħdin Debenhams. Claudia, qed tismani? Iva, qed nisimgħek. Qed nisimgħek qed tismani? Isma' din naħseb biex qed tismani. Ta' isma' jekk qed tismani xejjer idejk. Qed ixejjer idejja, imma ma nafx hekk biex għax. Imma xi għandha vizzu toqgħod ixejjer in-nies ma nafx hekk biex għax. Isma' inti qed tismani, aħna qed niċċajn. Iva! Alright, isma' qed ixejjer in-nies. Alright, is-sitwazzjoni li jmiss. Inti għandek fobja mill-pulizija. Kif tiġi l-klienta, ħanibda nispjegalek biċċa biċċa x'trid tirrakkuntala. Għarafna lili. Palissa sibtek, xi ħaġa li għandha x'taqsam mal-futbol għax palissa qed niffissa fuq il-futbol u ma min iżommu intu. Saqsihom hekk jibżgħux minn xi ħaġa. Ma tibżgħux minn dak, tibżgħa minn xi ħaġa inti. Le? Għajt, darajtu l-film tiegħu ma tibżgħax minnu. Ir-rakkonta lill-lum u missieru li inti tibża mill-pulizija. Ma tibżax minn xejn, jien taf minn xi nibża mill-pulizija. Vera nibża mill-pulizija. Ejdilhom bis-serje, ta' ta'. Vera, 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 fobja kbira. Il-ħin kollu. Saqsihom hekk rawx il-pulizija barra. Ma rajtux il-pulizija Il-dik tal-Code Mustard, saqsi jekk taf x'inhu mal-UFOs. Taf x'inhu ma UFOs? UFOs? Dak tal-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 
Tibżaminnom. Mishek vera. Taħseb imma li jeżistu temmen. Ma nafxiex palissa d-dejjet nagħmel naqra riċerka tagħlek qed tinsaqsi. Qatrat wieħed. Qatt ma rajt wieħed. Spiega la l-ilbieraħ rajt wieħed taħseb. Imma madu fil-bieraħ vera ġrat li esperjenza naħseb rajt xi ħaġa u għajt impressjonata. Spiegala kif kien. Kont edha relax hekk nimxi mal-maxxat. U rajt vera daw l-kbir ġieli rajthom il-UFO sintom. Ta' vera, eh? Ta' vera kont miexa xatt għawek kombinazzjoni ta' snema. U rajt jisu dawl kbir u fdaqqa waħda daqshekk jisu ġew sparsi. Ġej għall-vittma li jmiss, saqsija jekk jogħġobix xarek? Kristi. Jogħġbok xarek Kristi. Qiegħed naqam gerfex tagħmlu mhux ma lħaqx nagħmlu. Tgħid naqtaw? Naqtaw tgħid istaqtajt u naqra ta'. U il-qaqa vera żgħira, imma t-titħajja nerġa' naqtaw. X'tissuġġerili? Ux, biex imbagħad tibdel gerfex jien. U ġieli nkun nitnisfu blu tarani bil-blu? Le. Le? Ġieli għamiltu blu. Qatt ma għamiltu blu naħseb u mela inti. Ejdilha li inti ma tuża x-xampu. Xi koper jien. Jiena msemma xahar qasta xampu. Vera rari naħseb ix-xampu. Tal-platti jiena. Vera, taf kemm hu tajjeb qatt ma pruvajta. Anki jew affarijiet naturali, pereżempju nkisser xi bajda jew hekk. Vera, ta' jien ten nara. Isu conditioner, vera. Ejdilha li darba xahar ħadlek in-nar bix-xampu. U darba minnu ma sejna konni kummedi. Bis-xampu li għamilt, kien hemm kemm ir-reaction ħadl in-nar xahri. Minni taf kif ġejt. Is-nies tuf tal-mos hekk. Kif inti? Lek ma tara l-Jessica? Alright, hey. Kif int? Lek ma tara l-Jessica? Jessica kien skola miej. Prova da wara ħadha rawitx. U wejja. Ejja wek tal-li għax issa daqti ġej il-kameramen. Biex joħdemna ritrat. Wejja l-Jessica kienet taqgħu, kienet skola miej taħdem il-bent, darba l-xar. Xar aħmar. Kont maħħa, xar aħmar. Vera, u daqs kem tħakna ta' iċkem parna jina u bdejna nejd. Tinsaħafna. Naf l-esna kina u kol tiġri. Jina naħsa paċa t-nikbru. Naħsa paċa t-nikbru, stra. Vera ċitata. Għandi ċitament il-lumma. Ek tinħos li ħajsa suni biex xaħat ħajsa suni biex nizzewġu. Ek tinħossa, ek. Taf kif? Għim, għadżrat lej. Le. U jekk saqsu kellu biex għal id-dieħel t-sawwek. U jekk saqsu kellu biex għal id-dieħel namlu, t-dġana fezat ċerrit. Bil-libsa kollu. Saqsi jekk t-ġiġ kieku t-tiġ. T-ġiġ kieku t-tiġ kieku n-istidna. Tanta li xie diska u koll mal-ven. Għajt. T-tilbessa biħem ma, eh? Saqsi ma kondom ġballu forse taqdu loba qabel li t-lu. Issa mora r-retrat, ma tkunx ballu, nu. Għan il-abu l-oba, jew water polo, jew football. Fjona. Fjona, Claudia. Palissa inti jeda fuq kendit kamera, fuq xomu f-TV. Proset, Claudia, proset. Jina għalija. Fi attriċi, eh? Daħlet fija davvera. Le, tnejdek, għall-ewwel waħda kont qed nibża ħafna, imma mbagħad. Drajt. Ħassejtni parti ġifieri. Issa isma'ni jekk ħaddaq se gost tista' taqbad mur il-belt, eżempju toqgħod tagħmilha ta' konsert ikemmek xi ħadd, titfa' headphone ngħidulhom ta' xogħol ftit bieda. Ma tuwix baż jekk xi ħadd ma jibdex jgħidlek x'tagħmel. Ma tiġrix hekk naturali. Ma toħroġlikx naturali ġifieri il-biċċa ta' xi. Il-favorita tiegħek jew il-favorit tiegħek min kienu minn dawk il-vitmi kollha li rajna? Jien naħseb l-iktar waħda l-ewwel waħda. Għax insertajt kont naf il-kopja mill-bot. U jiena kont għadni jisni ma naf qed tinħawwad iżjed kont għadni ma tħallx fija. U daw it-tnejn baqgħu anki wara li għedtilhom li di kienet candid, ishom tħawdu.
Unbat raġaw ġo ħdejja. Inti jom xitor li tejdilom li għandek fobja minn pulizija. Insomma, kruġa fuġuni jieġri. U jina aqqas. Konna jizna. Jina ta' xampu għagġbit bil-iktar, per eżempju. Soċali bil-platti. Ma dik il-bicċa jisa jizi tita, u mux inti għattila tal-platti. Tal-platti jizi tita. Jizi tita. Mux verita ma la fuxa. Isma, etna rak taris lej il-ben. Lej ben. Lan fejt taris lej dak il-mod. Għax, ben dal-waqt għandu bżon jitħol fl-ċina naqra miħaj. Fatt, intom sennewni għonek. Ben, li setet għol miħaj fl-ċina, please? Man dik sal-fejt il-bżata? Għandi esperienza fl-ċina, jie. Allura, toġbok il-ċina ben? Iva. Toġbok? Iva. Tajab, poġi bil-eda, Ben, poġi bil-eda, toqoċ t-ddeja. Taf xini din, Ben? Bicċa satin, kemmu fin il-satin? Jiddispjaċini, pero mux ħana men dak li jett taħseb inti, Ben. Xina naħseb? Xat jaħseb, Ben? Xatni, xie tiġi għunet jaħseb, Ben? Isma, għalfej tat-tilwajni, ħezat? Mela, ħan nispiegalkom. Ben, inti jqpawnek? Ejawek, għalli nispiega xa jġri issa. Min għaw nuftit iħor, Melkipedia ħajar ma stampa emmek, Ben, meta nejdlu jiena, mux għalissa Ben, sejneħ il-blindfold, ħajġi, mux ħajar t-murtejn? Murnajt il-Melkipedia, ħalli tajar ma l-istampa, mela. Malli nejt jiena lil-Ben, Ben ħajneħ il-blindfold, U ħajitfa wiċċu ġo toqba ġo din l-istampa li ħajkonna armat hawnhekk. Li ħajjiġri mbagħad, Ben irid jaqta x'ajkun liebes f'din l-istampa. Ħajjaqta x'ajkun liebes permezz tal-għajnuna ta' sħabu. U ħajsaqsi ċertu mistoqsijiet, pereżempju, Ben ħajsaqsi jiena mara jew raġel u xi ħadd minn sħabu jrid jirrispondi b'mod dirett iva jew le. Jiġifieri l-mistoqsija waslet l-istampa. Titkun u kol direkta. Morna li għan għamil bot għalek. Skuza għan għadum nax morna li għan għamil bot. Overseas, u naħseb. Ben, tista tinżal blindfold? Isma, min ħaj rispondi ġivir il-mistoqsijiet? Mistoqn Abdul Eril. Eril ħaj rispondi il-mistoqsijiet? Proses. Tajjeb. Eril, fidej, kinti rispondi irridu jkunu Iva jew Lewis. We check ġo din l-istampa. Dażin il-toqba tal-istampa. Importanti li ma tħaris l-isfel U ma titċitjax, jekk titċitja, ħajkollok kastik kbir minn għandi. Minn għandi ma' lejta l-kastik? Daħal wicċek hawnhekk. Iktar minn hekk? Ġo daħal żgur. Proset, ma tħaris l-isfel, proset, issa Eril. Issa inti proset. Għandek 40 sekonda tħaris l-isfel. Għandek 40 sekonda. Tħaris l-isfel. Il-ħin. 40 seconds, ħassaqsih. Jitlaq. Ħajjina. Issa, tlaqna. Xin liebes. Mara jew raġel? Iva jew le, biss jista' jrispondi. Jiena mara? Le. Annimal? Le. Raġel? Iva. Oħxol jew rie? Oħxol? Le. Iva. Għandi flok? Iva. Għandi flok blu? Le. Xi tagħmel nilbes xi li naqta' xi liebes? Taqtax inti liebes. Liebes sut? Le. Liebes malja? Le għandi flok. Laqas. Qed tagħmel xi ta' sports? Nijri? Le. Għandi beretta? Iva. Tajjeb, wahda tajni għaf 5. Għandi flok ġu osra. Għandi Iva. Jena xinna taw t-nejn. Eżat. Beretta u hudi, għata. Eżat, Marta, jena li Martajjeb ħafna. Martajjeb ħafna. U tant Martajjeb li ħanamlu l-uħra. Ħanamlu l-uħra. Mela, ħanamlu l-uħra. Tajjeb, nġibu t-tini stampa. Ben, dur wiċċek mal-ħajt għax inkara tara l-istampa. Ok. Għawek, fil-rokna ta' unek u wiċċek mal-ħajt. Tiċċitjax. Aħna ġejjin bl-istampa. Ġejja b'din istampa. Dejk Melkipedia għaddi. L-istess. Tista' ddur Ben. Jirrispondi Eril ukoll. Eżatt. Tħares l-isfel. Ġo toqba ma tħares l-isfel għax jekk tħares l-isfel ħajkollok tilbes li libsa din il-mara. On your marks. Get set. Tlaqna. Il-mara libes. Ma nafx, nabdu blek? Le. Flok, spera? Le. Eħe, diffiċ li, ma mish libsa flok. Underwear? Iva. Bra? Iva. Lingerie?
Eżatt, u? U, Bil-qeda hawnhekk, Manolita jien ġbitni din il-biċċa tax-xogħol tal-loftijak, hekk improvizzat, ġifieri jekk trid minn hawn ftit ieħor nistgħu noħorġu b'iktar differenti. Però ħanieqfu għal naqra reklami kif niġu lura ħa naraw naqra Valentina kif marret bil-headphone f'idnejha kif ukoll bil-kamera smuħ bijin, u ovvjament naraw naqra kemm marret tajjeb jew kemm marret ħażin. U marru għal naqra reklami. Alright, Valentina. Ma nafx. Għaliex? Għax ma nafx, għajd li intu xorrajt. Mela, nilqawkom lura għek, taf se jġri Valentina. Le. Mandik xideja, da xinu? Telefon. Mela, għan saqsik naħra xaħġa. Issa jek tħossa li domanda wisa personali, ti rispondiex. Mela, ti dejaq tajt li għedha f-relazzjoni? Le. Le, u kemm ilek f-relazzjoni? Ħana la 4 snin. 4 snin. Min juħol iktar paċenzja b'min? Inti b'Karlo jew Karlo bik? Riċentament jiena bih. Inti bih. Riċentament. Ekk, xi prova eżempju li inti l-iktar li tħobb paċenzja bih? U eżempju persuna jippaniki ħafna u jien nipprova nkun naqri iktar kalma flok nisbroffa ma lajra ngħid ħanħu naqa' paċenzja u forsi nagħmel xi ħaġa li tferħu ftit. Jien ngħid li hu l-iktar li ħobb paċenzja bik, ma nafx għalfej. Għax hekk għandi dan il-feeling li hu jħobb paċenzja iktar. Għax mara jaqgħu. Hekk naħseb. Għax normalment. Għanna nistaportu ħafna iktar minn kom imma normalment aħna Luigi. Għanna le. Isma, jien għandi naqa' missjoni żgħira lik hawnhekk għandna telefon. Li permezz tiegħu ħanċemplu lil Karlo minn hawn ftit ieħor. Qedlu fej jaf fej qiegħda Karlo. Naħseb jaf fej qiegħda. Taħseb jaf fej qiegħda. F'erbejn sekonda lil Karlo trid tikkonvinċih biex jiġi għalik għax waqaf bil-karozza l-Marsa bla petrol. Ġi li ġratlek li waqaf bla petrol. Iwa. Oh, nimma! Karlo ma jafx li ħanċemplulu, bħalma konċ ta' finti li ħanċemplulu. Nissa u nċemplulu. X'taħseb? Ok. ħanċemplulu? ħanċemplulu? Ma u nċertam, ma u. Għax ħajqab dek li ħana. Hello? Karl. Oh. Isma, sorry. Imma waqaf bil-karozza l-Marsa. U ma taqbadni ħadd. Il-mami mhux taqbadni, hija mhux taqbadni u ma nafx xa nagħmel. Fejn qiegħda, Marsa? Ew, fejn il-wan. Ma Karl. Fil-karozza qiegħda. Eh? Fil-karozza qiegħda. Le, taħat il-telefon taħħom u biex nċempel. Ma ħallini għax ħan iġġenna, għandi ta' għajat jirġaw, Nikaj. Eh? ħan iġġi għadik, eh? Vera? Se tamme bil-karozza? Ma na, nħalli għaw fil-kas. Il-ħin skada, essa, Karlo! Owen jena. Kemmu najtu. Min juhu liktar paċenzja b'min? Mela. Karlo, palissa jgħat live fuq Show of TV, tajnija missjoni l-Valentina biex naraw minnu liktar paċenzjus fi relazzjoni u min juhu liktar paċenzja b'min. Il-wiġvili li qiegħda ħdejja għalt li jien nuħu liktar paċenzja bih. Ara kieku. Karlo, ara kieku, iċċempil li inti dalħin, tkun tiġa inti naħseb qiegħed fis-sodda minn kif qed jinstema' leħnek. U x'vera? X'taħseb li kienet tgħidlek kieku hija, kieku ċempiltil inti? Aħna tifhimni. Naħseb ma nafx, jew kienet tiġi jew kienet taqbad tajjeb. Mhux hekk, mhux hekk. Karlo, grazzi, kompli sriħ u kompli segwina. Alright, għandi karozza. Fil-kasu waslu. Grazzi ħafna. Grazzi, Karlo. Grazzi, tista' takkomoda ruħek tiġi naqra bil-qiegħda. Qedlek jiena fuq din il-biċċa tax-xogħol kont ċert li aħna l-irġiel nieħdu ħafna iktar paċenzja. Minuta. U inti minn fej jiġifieri din hija assumption tiegħek li l-irġiel jieħdu paċenzja iktar bin-nisa? Le, huwa fatt, stajt tara hawnhekk u x'vera bennu x'vera Eril li aħna l-irġiel nieħdu ħafna iktar paċenzja min-nisa. Għalbu kbira. Qegħdin tlieta kontra tlieta x'taħsbu intom?
Minn ġassod. Minn ġassod dan is-sejjer. Ġassod. Fissan ikkommenta fuq. Għax ma jaqbnilkomx tikkommenta. Mhux ma jaqbnilx issa insi għadin. Bdew ma nifqu. Eżatt, proset. Ara, għallu. Insi għadin, għandi bżonn noktejni, għana ħili naqra il-telefon minn hawn. Mela, le, u x'ħan nagħmel? Issa jien għandi bżonn li l-Eril jiġi bil-qeda hawnhekk. Ħanimlu niddinjaw il-lights fl-istudio jekk ġobkom. Nixelu il-spotlight fuq Eril joħroġ il-mistu li smow. Iqaf, mannix, pa' kejja għan bieċu. Ma nistawx id-dimjaw naqra da? Nistaw nil-mitolbu, pero mux dajem tiġri. Ġveri, aħna jgħan komplu. Mela, Eril, mela, jgħna minn dajem kelli di ċertu kurzita ek fuq il-rockstars. Sawa, issa, kiku għadna flera tal-posta insaqsik jek tirċivix itri bil-posta. Pero għedin flera digitali u għan saqsik jek tirċivix e-mails jew messaġġi minn għand fans. Irġiel. U xi jkollok l-iktar fans nisa jew irġiel? Ngħid naħseb. Okej, itnej l-istess. Issa, ir-rockstars għandkom ċertu reputazzjoni tista' tgħid li intom kalamita tan-nisa. X'tikkommenta fuq dan? Skont naħseb jien. Skont. Skont imma ġifieri hija vera jew le jew għejdut u ma tagħmilx sens li intom ir-rockstars għandkom tendenza li tkunu kalamita tan-nisa. Hija tendenza, hija tendenza. Hija ġifieri jattametti li vera. U ġieli ġifieri irċevejt messaġġi fej nisa jesprimu sensualità fiżika tagħhom lek? Sekonda, x'qed tipprova tistaqsi eżatt, Mal? Qed nistaqsi? Huwa jien qed nistaqsi hekk biex ħafna nisa. Eh, li tkun rockstar vera tabba ħafna iktar nisa. Saqsilu hekk. Il-palk jgħinu. Jgħin il-palk? Tajjeb, tara. Ma mux għed nitkellem għalija, nitkellem għalija. Kulħat jitwilet b'xorti, għax jina eżempju li m'għandix leħen, tajjeb, minn ix rockstaru. Ma stajx nġi rockstar. Ma jina ngħid li rockstar za. Issa. Qabel ma sirt rockstar du kont persuna komuni. Kien ikollok ħafna fans nisa? Le. U b'mod tara kont innoċenti, tiftakar l-ewwel bewsa tiegħek? Ejja, ħan niftakar għana. U kienet innoċenti u kien ġat lift l-innoċenza ta' kizmin? Ma kelli nuża kard, fjura minn ġnien, kelli naħx namel biex namel biex. Tina naqra kont ħelu fuq għadil ewwel bewsa. Femmel, nista' niftakar kien Valentine's Day, hekk apposta, kif u għaddejt minn fej il-parapetti mill-imsida, kont jgħi naħseb sixth form kien, da' kizmin, ilu naqra jena, zaħi. U din l-ewwel bewsa ġifieri saret l-ewwel xi ħaġa oħra wkoll? Le. L-lum jaġu. L-lum jaġu. Sekonda, issa ir-rakkont innoċenti qisu qiegħed jinbidel. Daqshekk. Le, għandha li f'idejk, però f'idejk ma nippruvaw. Inkompli, skużani. Għax sibtu ħajmu mhux innoċenti. Oh, le, pers u tqażżist dakinhar tal-ewwel bewsa. Sorry, ħan nerġa' waqf, ma tqażżist, x'titqażżis l-ewwel bewsa titqażżis. Jiena vera tqażżist kien li wiċċ kien. Ma tqażżix. Kilti la wiċċa. Ix kilti la wiċċa jaqgħu għalhekk qed tistaqsi, kilti la wiċċa ma kiltilix wiċċa. Iwa taf x'ħenu ara, Eril, għalik għandna naqra biċċa tax-xogħol żewwa, peress li inti persuna mużikali. Għandna ftit personalitajiet Maltin, nisa Maltin tajjeb, u nixtuqok tgħidilna kieku x'kanzunetta tiddedikala tajjeb, ħanżommu annoċenti. Tajjeb. Forsi anke titfa' xi vers hekk għal kapella. Naraw naqa' l-ewwel personalità minn hi? L-ewwel personalità li għandna hawnhekk għal Eril ħalli naraw x'kanzunetta ser jiddedikala hija. Għawak qegħdin naraw lil l-attriċi Deandra Juice. X'tiddedikala lil Deandra? X'taħseb? Lokali jew. Nitrit. Nitrit inti x'tiex tiddedikala kieku. Issa ġara ritratt. Mela, le ħan nerġa' naraw ir-ritratt hemmhekk qiegħda Deandra. Wicked Game. World was on fire. No one could save me but you. Saqsi xejn issa. Iktar tak, naraw it-tieni. It-tieni ritratt. Fajla, il-modella Maltija Tiffany Pisani. Kolla l-istess sonna, sebġeħ. L-istess wahda tarġa. L-istess wahda? Le. Aħna open, tista t-esprima ruħi bli ma mot trit. Jena n-nissuġeri l-ek ma nibżel ma jkunx eżattament l-istil tijak, għax.
Għalli ti konċentra. Palessa. Xi nafhem hemm James Blunt Beautiful innaf, ma nafx ma nafx li huwa l-istil tiegħek, ma nixtieqx nidħol fi stili artistiċi li ma jkunux tiegħek. Ħalli hi jesprimi l-arti mużikali tiegħu in his own way. All right. Isa jari. Ma nafx, għawa t-tuni na. Dixi ta' mill skipna dwar l-oħra? Għaxin għandi mistoqsija mbagħad jiġifieri ferma ħjar. Naraw it-tielet. It-tielet u l-aħħar personalità hija l-preżentatriċi Sera Giuse. X'għad iddedikala l-Sera? Mela għara flok jiddedikalhom ħan taqsik mistoqsija ħjar sewwa u naqdu naqta' għadi kieku kellek ikollok ikollok ma xi ħadd minnhom. Il-min tażel. Ismani, trid tażel xi ħadd bil-forsi, jiġifieri jiddispjaċini ħajkollok tażel xi ħadd, ma min ikollok ikollok. Sa nqolu nġibduha. Tiex mistoqsijiet. Ismani, kollok, kollok, jista' jkollok ħafna affarijiet, jista' jkollok innaf maratona, relay race, jista' jkollok loba biljard, loba bocċi, jista' jkollok li trid. Hekk ma tiegħek. Jista' jkollok għala dinner. Però tittażel. Mela, ħanerġgħu naraw mal-art, tajjeb, mela kellna lil Deandra Giuse, l-attriċi Deandra Giuse, rajna warajha lil Tiffany Pisani, fl-aħħar iżda mhux linqas rajna lill-preżentatriċi Sera Giuse. Tielet waħda. Tielet waħda? Sera Giuse. Sera Giuse. Ux taħzel loba bocċi u loba biljard? Iju, issa ma nalli taħdeq pa sejra bija. Ma fina bid-dettal mi kollu loba bocċi. Loba biljard, tismaw xe tejdu, mela fil-kas issa n-organizzaw li wahda, n-għaw iġu labu loba biljard għaw nek. Għanħalli għalli l-ek, apparentament mistax bi kant tinqala biex t-organizza ta' t-talok. T-organizza. Għammur għal waqfa sejra tal-krami. Ma t-xlab maħomet li tafda. Għammur għal waqfa mużikali, għammur għal waqfa mużikali mbagħad wara nimorru għal ftit riklami. Tlaqna ħarba. Ħaw nirganizzaw dan tip ta' affarijiet ukoll. Show Off TV jirringrazzja lil. Isma' x'dirit insaqsilkom qabel u ma saqsejtilkom x'kemm iddum hekk biex tlestu normalment biex toħorġi naf int Klawdja b'mod normali kemm iddum biex tlesti int? Skont l-okkażjoni xi tkun kemm irid nagħmel effett biex U inti, Valentina, b'mod normali? Jena jiddependi jekk inkun naf x'ħan ilbes. Għax jekk inkun naf x'ħan ilbes għandi 45 minutes, jekk ma nkunx naf x'ħan ilbes għandi 3 sigħat. Ben, min il-estil iktar malajr, inti u t-fajla? U l-tfajla tiegħi mhux l-oħda li ddum ħafna ta' ma wara li smajt il-Valentina tgħid 3 sigħat, il-tfajla tiegħi Spiżu Gonzales. Ma jiena forsi nagħmel 5 minutes. 5 minuti. 10 minutes jekk tinkludi x-xawer. Tuni żewġ minuti ta' sekonda. Xinti tamel? Xinti tamel? What does it look like I'm doing? How ridiculous! Jinnaf xinti tamel għaw n-nisaw ġob. I am practicing. Sensei Mui! Sensei xiex? It is a form of martial arts. But only for a select few. Fej bazzikament, il-moħ jikontrolla n-nervituri u s-saxħa tal-ġisem. Ejja, Henrik. Ġifieri, jista' tagħmel il-martial arts ukoll? Ejja, mela, not only do I do it, I'm a master. Sensei Mui, ħa ngħidlek. X'ħa nagħmel? Mela, I want your full concentration. Inti, you are capable of concentrating, no? Naħseb, eħe, ftit. Alright, mela, ħa ngħidlek, ħa ngħidlek, Owen. Mela, żomm idejk hekk ara, finti. Eżatt. Mela, alright? Concentrate. Issa, your left arm. Għallija. Għallija, Owen! All right, ok, ħan għallija. All right. U meta najdlek, oqt kalmi ma. Kalmi, għad. All right. U nizzala bis saħħa fuq il-bank. Mek ħan kisser il-bank. Le, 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 era, if you do what I say, isma minni, with the concentration forms and the chi of moj sunnjoj, you're good, your hand will go right through. Go right through. Eh, najdlek, imma only if you follow exactly what I say. All right? Zgur mill-li jettejt. Mela, mela, concentrate. Ok. Elevate yourself. To a higher plane of thought. All right? Mm-hmm. Hey, Enzel! Hey, ah! Enti bis-serjetà, ma ditċi dejjetà. Ja, ma ditċi tojt jen, enti ma... I'm sorry, ma you're not one of the select few, I guess. Enti bis-serjetà, saq nufs. Ta' xikun, għaj, da' ġardinar tijak, inti all right? Da' ġardinar li għandek, għaj, kem barra. Tibdi xabat ma' ġardinar, ta' dijem id-dijan, inti għabad ma' ġardinar. Na' ma' kisir li xideja, ta' inti da' bis-serjetà, ġibu għawek, perikoluza, ke? Isma, ximis, sorry, għax tħarbat li għamil li dak. Għan għaddu issa għal-filmat ta' Valentina, meta kontu fl-istabilment tal-ħwejjeġ u ħtamel l-istess li għamlet Klawdja. Ekku, fil-fat li għamilna ftit tal-ġurnati l bejna numru ta' kameras, tajnija headphone, jien kont qiegħed wara l-kwinti microphone u bdejt intija numru ta' direzzjonijiet xi trid tagħmel. Ħanaraw naqra kif marret Valentina.
Valentina tismani? Iva. Valentina? Iva, tismani. Mela, jekk tismani, xejjir li naqalej il-kamera, please. Isma, mish tismani, taħdi naħseb. Valentina? Mish jett mbrubana mirovja? Jekk tismani, ħokk imniħrek. Alright, tismani, ok, tismani. Valentina, il-persuna li ġejja hija n-nejber tiegħek. Jisimha Kimberly. Hello! Ma tafi, qed nipprova niftakar x'ismek għax ilu ma narak. Ma tafna, xina, perfect television nafek. Le, le, intom toqgħodu taħtna. Kimberly. Ġieli rajt, Kimberly. Le, le. Dek il- ma doffi, xina għandi l-kelb Bailey. U kienu jitkellmu mill-gallerija, coach tiegħek il-kelb jismu. Le, m'għandix kelb. Danna kelb imma ma. Coach jismu. Muffin. U lex, muffin. Coach. Ankommi kienet tilak mija u kienet tuddablu tri. F'ton serju għajdila, għalfejn tgħid li ma tafniex? Jana u li għatajdlu coach. Imma tiftakarni lili. Kont ni. Sorry, jina. Valentina, ibda kanta diska ta' Lady Gaga. I want you love and I want you to be with you. Ma s-saħta fuq l-ħni? Emela, għal-fejni. Ta' tamna għala vera. Ankan tal-lek diska ta' jira l-osmu. Walk on water. I feel like I can walk on water. On water. On water. Mux niprof, għal-fejni. Għal niprof għal-nolja. And now I'm gonna walk on. Ejdi la' jira fera kiesħa. Le' jina, s-tek ta' ma' le' jira jina għal kiesħa. Tipo. Darba lilek ċartet lek tajer. Dik ira nejber tiegħi. U ġieli kont ngħidla nixtieq inkanta. U tant thank you, tant kienet za għalhekk qed ngħidlek taf ix-xta, tant kienet vera hekk ma ħadix pjaċira li nħan hekk nixtieq inkanta lek kont waqgħet ħażin. Li ċartet li tajer kienet tal-karozza. Valentina, għandek imaginary friend jisimha Francesca. Ija, ija. Ejdilha taqtaħħa qiegħda n-naħa l-oħra. Ija. Ija. Sorry. Ma. Sħallit li zzit. Ja. Ma. Francesca is always bothering me. Okay, I'm really sorry, I'm really sorry. Ma vera, ma. Ija, di serja ta' ija, fax sila. Ija, mur, aqbad basket u ixtri. I'm really sorry. Alright? Ġenni li għaj. Le, mux ħanġenne, kan ġenne nina, trust me. Imma niftakara ċara li kienet li kim u għanda l-kelb fuq. Uħuk kien jilab il-futbol. Sekondi, uħuk jilab il-futbol. Le, imma għandi hija. Imma jilab il-futbol, Jeremy. Ġan. Jeremy, ta' mux Ġan. Vera kont niffansjaħ jien. Madu, vera kont niffansjaħ. Vera kont bisterieta. Hi. Il-mami, għalba għastaltek ta' slim għajn li l-ek. Et tiftakar, jista' jkun, et ta' kien żmien il-miliet meta wassaltek. Kien żmien il-miliet meta wassaltek. Valentina, is-sitwazzjoni li jmiss il-klijenta li ġejja trid tgħidilha li inti vera eċitata llum l-isbaħ ġurnata ta' ħajtek. Saqsi jekk ratix fil-news l-istorja fuq. Sawet minn the news. I heard something. Really? On the radio. Ma! Ejda la xin l-lumħan iż-żewġ ta'. I'm getting married today. Valentina Rossi. Ija. See, second cousin, tell your dad to yes. Vera, Vera, you're coming today. Coming today what? To my wedding. Yeah, not it. Yeah, ta. I need to wait in my day. I'm telling you. I know. Edna ċita ruħi, like I need to leave in like 20 minutes. Sa' sekk ġej jerġa'. Emma, you're coming today. Ta, you know, you went to buy things for my wedding. Aw, kam, jina s-sami, kam, ta. I don't think. Ejda li ġivini ti mux ġej għattie ġo s-sett il-regal. Ma like, you know, tipo, għax t-tejd li t-ekint kazin, tipo, you're not coming to my wedding, ma la. Regali hor barra mill-lista. Ejda li insomma, u jek ma t-rix t-ġi t-ġi x. If you don't wanna come, I understand, ta. But at least, if you can give me the card, do. Am I making all this up, ta? You're on candid there on show of TV. You serious? No, I am. Isma, jina li għatlek mux vera. Eta fuq show of TV kendi temmi. Ma t-mux tajt biexini. Eta fuq kendi fuq show of TV. Illa l-lumadu.
Valentina, il-vittma proset, eh? Mana, kif ma għajt serja, għaxen t-sejt deġa ħagġa li għasim ma kont nafx xħatejt, vera, awkward situazzjoni. Il-vittma favorita, minn kienet? Il-vittma tat-tieċe, għaxvera, għaddi taħazin li għetnajt il-għad bil-rigal u t-ġi minni mill-familja u kol. Francesca tajba kienet u kol. Jenta Francesca, jennejt li għanda naqra esperienza vera b'dil-bicċu taċċo tal-meġi. Għaxvera, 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 nkunu maqom minna ufti tijon. Zazax, kif jajdu bil-Malti, grazzi. Grazzi tal-li kontu għedin maħna unek. Nir-ingrazzjaw l-debbin għamstalli, ovvijament, setaw jakkomodawna biex stajna nif-filmjaw dawk il-klips li rajtu iktar. Kminik, grazzi Klaudia, grazzi Ben, grazzi Eril, kif kol, grazzi Valentina, grazzi Manolita. Lilek, għan nir-ingrazzjak minna ufti tijon. Ma lajt il-qunniz, issa nejdlek li jilek. Għaddi bieċa xol tal-lob, tal-biljard, ma tanċoġ bitni għalli. Ma kienet spontani, vera tajba. Le, ma xina xnaqtek forse tuffrija l-kulħat, mux l-erbis. Issa jirġaw jirġu, nofru għal-kulħat. Għarrekt, ok, jina għan kun il-klus. Ma jina, inti stessa, jina vera nħob t-organizza. Tajja, tajja. Kenti bil-regala, bis. Jek iġibu la regala, blim. U inti faw recycling da, biex tkun taħ, nix fu. Għaxa kollox jitfa fu, recycling. Tarġiġ meta iġi nar ta' d-dnejn u nar ta' jelba? Nar, jidu mit-sibt. Mela, għanna n-ingrazzja, s-sibt ta'kom iġi. L-għu il-ġimma ta' xar iġi. Tal-ħġieġ. Aħna ringrazzjawkom tal-li kontu maħna, grazzi Valentina, grazzi Eril kif kol, grazzi Ben, u Klaudia li kom għanna ftit regalizzar, grazzi għal Barocca li kom għanna skorta ta' vitamini Barocca sabiex dejjem taffrontaw il-ġurnata bl-aqwa mod, kemm għall-enerġija fiżika kif kol għall-konċentrazzjoni. Nirringrazzjaw ukoll l-Armorol li qiegħed jipprovdi diversi prodotti sabiex teħdossi per il-kura tal-karozza tagħhom. Nisperaw li grazzi għall-Armorol tibdew teħdu ħsibha tajjeb per-karozza kif ukoll grazzi għall-Lasco Supermarket għalikom għandna voucher sabiex intom tkunu tistgħu tmorru tagħmlu s-supermarket shopping li jmiss għand Lasco Supermarket. Għalikom itfajlet grazzi għall-Beauty Team għandkom voucher sabiex li tistgħu tmorru tagħmlu Cleopatra Treatment and beauty thing fej kolkom milkshake, hair treatment, facial, manicure. Insomma, għatmarru għemmek t-rilassaw u teħdu gost. Grazzi ħafna. Aħna jidu grazzi l-kom tal-li kontu għedin maħna. Niltaqaw maħkom narit li tal-li ġej eżattament fl-istess ħin. Fuq għan, niltaqaw. Ciao. Show Off TV miġi plilkom mod esklusiv grazzi għal Barocca. Flimkien ma' Hyundai. New thing.